L-għada li l-inkjesta dwar l-immigranti ġabet fix-xejn l-allegazzjonijiet ta' qtil volontarju u attentat ta' qtil ta' immigranti u sabet li d-denunzji ma kinux imsejsa fuq provi, l-avukat tas soldati akkużati Herman Mula laqa l-eżitu ta' din l-inkjesta u sostna kif din turi l-allegazzjonijiet tal-kliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi u l-Aqda Repubblika kienu biss frivoli. Dr. Mula sostna li l-inkjesta turi kif mhux tal-klijenti tiegħu m'għamlux ir-reat akkużati bih iżda ħadmu b'mod tajjeb ħafna. Mhux tal-li ġie mxejjen u ġie ikkontrarjat, tal-li ħareġ iswed fuq abjad mill-inkjesta illi l-Forzi Armati ta' Malta ħadmu b'mod eċċellenti kif kont qed nispjega anke qabel u tajt kummenti lil mezzi tal-medja, illi l-eżitu tagħha ma kellix dubju jiena illi ħajati ċertifikat ta' eċċellenza mhux biss l-ekwipaġġ tal-P52 imma lill-Forzi Armati bħala istituzzjoni. Dr. Mula semma li ma nstabet l-ebda prova li tipprova l-allegazzjonijiet li saru minn Repubblika u Azzopardi. Il-maġistrat inkwerenti fil-konklużjonijiet tiegħu qal li mhux biss ma sabx evidenza diretta kontra l-allegazzjonijiet, imma anka ċirkostanzjali li din tfisser illi hija evidenza sekondarja, lanqas dik l-evidenza sekondarja ma nstabet kontra min kien qed jiġi allegat. U dan jikkonferma mhux li m'għamlux dan ir-reat imma li ħadmu b'mod eċċellenti. L-avukat Mula elenka punt mill-inkjesta li xejjen allegazzjoni li saret minn għaqda non-governattiva u li l-Aqda Repubblika rikbet fuqu, dak li soldati għataw kejbil tal-magna tad-dajsa tal-immigranti. Semma li din hija prassi komuni u l-inkjesta sabet kif dan en u mhux ipperikola ħajjet l-immigranti. L-espert li beda jieħu l-verżjonijiet ukoll tal-opinjoni tiegħu illi huwa espert illi għandu ċertu esperjenza anke peress li kien fil-korp tal-Pulizija, fejn qal illi l-miżura, dik il-miżura li ttieħdet min-naħa tal-Forzi Armati ta' Malta, illi jitolbu lill-immigranti biex jaqalaw dan il-kejbil, id-dead man switch, biex jintefa' l-motur, ma kienx biss biex ikunu jistgħu jgħinuhom, imma biex ma jweġġawx lill-immigranti stess. U di ħarġet anke fl-inkjesta. Issa li għadda l-martirju li għaddew minnu dawn is-soldati, Dr. Mula qal li l-eżitu tal-inkjesta huwa ta' soljef kbir. Ma jfissirx illi għax aħna konna nafu li ma għamilna xejn, il-klijenti tiegħi kienu jafu li m'għamlu xejn, ma jfissirx illi ma kienux taħt tensjoni, ma jfissirx illi ma kienux huma u l-familjari tagħhom għaddew minn mumenti ta' trauma, il għaliex wieħed irid iqis. Illi anke jekk ikun hemm allegazzjoni żgħira fuq uffiċjal waqt li jkun qed jaqdi dmirietu, ukoll juħadha bi kbira, speċjalment meta jkollu prajt f'xogħlu, aħseb wara allegazzjoni ta' tentattiv ta' omiċidju illi mhijiex xi ħaġa żgħira xejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.